Ġew allokati €2 miljun oħra fondi Ewropej għan negozji żaru medji sabiex jixtru makkinarju jew tamir. Din l-iskema li tnediet f'Jannar kienet waħda ta' suċċess u l-flus jittieħdu kollha. Għaldaqstant żdiedu €2 miljun oħra bil-budget għal din l-iskema jitlaq għal €4 miljun mill-Fond Ewropew għall-iżvilupp reġjonali. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Silvio Xkembri u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-binja tal-kumpanija Y&P Marketing. Din il-kumpanija wettqet diversi proġetti b'fondi Ewropej. Ġi spjegat li permezz ta' din l-iskema minn Jannar l-hawn 26 kumpanija ħadu il-fondi u qed isir proċess fuq 34 applikazzjoni oħra li diġà daħlu biex huma wkoll ikunu jistgħu jieħdu l-fondi. Lotja massima hija ta' €120,000 u l-proġetti jeħtieġ li jkollhom talba minima ta' qotja ta' €10,000. L-għajnuna hija sa 50% tan-nefqa eliġibbli għal proġetti f'Malta u sa 60% għal proġetti imwettqa f'Għawdex. Il-Ministru Xkembri qal li dawn il-fondi flimkien ma' fondi oħrajn li se jkun qed joħorġu dalwaqt mill-programm ta' fondi ġodda għandhom lan li jgħinu b'mod prattiku lill-kumpaniji Maltin biex jkomplu jespandu l-operat tagħhom. Dan sa ngħidu t-test li rnexxa fatt li rnexxa li l-fondi ta' miljuni tħatfu u l propju qegħdin hawnhekk biex jinniedu iktar fondi f'din il-miżura. Sabiex naraw li dawn negozji jkomplu jibqgħu u jkontribwixxu għas-suċċess ekonomiku li qiegħed jinseb pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Bonnet spjega li ġie rdoppjat il-baġġett għal din l-iskema sabiex intrapriżi li jikkwalifikaw bħala SMEs jinvestu f'tamir u makkinarju meħtieġ li jkontribwixxi direttament għat-titjib tal-produttività tal-intrapriża u qal il-politika u l-messaġġ tal-Gvern li n-negozju huwa komplu ikbru, tikbru intom jikber il-pajjiż. Dik hija l-politika tal-Gvern. Komplu ikbru. Tikbru intom, jikber il-pajjiż.